Aħna il-katalisti tal-bidla bil-qalba diġitali li flimkien mal-qalba ambjentali qed ikomplu jixprunaw il-bidla f'pajjiżna, bidla li tinkludi wkoll lis-servizz pubbliku. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda il-Prim Ministru Robert Abela waqt laqgħa tal-Kabinett tal-Ministri li kienet miftuħa n-nies u li saret fl-Expo tas-Servizz Pubbliku li tissir fl-MFCC f'Taqali. Qegħdin hawnhekk biex inġibu l-bidla. Kontinwament irridu nkunu katalisti tal-bidla. U għabek biss billi nibqgħu nimbidlu illi pajjiżna jista' jibqa' miexi l-qudiem. Dr. Abela qal li fl-aħħar 5 snin sar investiment ta' 500 miljun euro fil-qalba diġitali tas-servizz pubbliku. Għamilha ċara li l-Gvern se jkompli jwettaq dawn il-bidliet mingħajr ma jitfa' l-ebda pis fuq il-familji Maltin u Għawċin. Il-Prim Ministru qal l-intelligenza artifiċjali hija fiċ-ċentru tal-viżjoni għall-qalba li se jkompli jagħmel is-servizz pubbliku. Sostna li dan se jwassal biex fis-setturi importanti bħal dawk tal-ġustizzja u tas-saħħa se tkun qed tittejjeb l-effiċjenza. Semma li fost il-bidliet li għatfadar għal-ġejjieni hemm dawk favur l-ambjent, fosthom billi tiddaħħal aktar il-prattika li ma jkunx hemm ħela tal-enerġija u anke billi jkun hemm aktar effiċjenza fl-użu tal-enerġija fosthom fil-bini. Il-qalba l-250 vettura elettrifikata turi l-impenn li Malta tadotta politika li hija carbon neutral. Dan imbagħad jikkumplementa r-rieda tal-Gvern li jħaddan ekonomija ċirkolari u li pajjiżna jilħaq l-ambizzjoni ta' ekonomija ħielsa mill-karbonju sas-sena 2050. F'dan il-kuntest, il-Prim Ministru għamel dan l-appell. Ejja nibqgħu ntejbu s-sistemi tagħna, ejja nibqgħu nisimgħu lill-klijent għaliex hekk biss nistgħu niddiżinjaw u noffru servizz ta' eċċellenza, ejja nibqgħu fuq kollox idin ngħidha l kulħadd ejja nibqgħu viċin in-nies għaliex hekk biss nistgħu nibqgħu nagħmlu id-differenza f'ħajjet in-nies. F'dan it-tieni kabinett miftuħ għal pubbliku għal din is-sena tkellmu bosta li jaħdmu fiċ-ċivil u anke fil-privat. Fost il-kelliema kien hemm is-Segretarju Permanenti ewlieni Tony Sultana li qal li l-amministrazzjoni pubblika investiet fis-settur diġitali sabiex tasal għand in-nies aktar faċilment. Qal li fil-pajjiż inħolqot ekonomija diġitali li bbenefika minnha kemm is-settur pubbliku kif ukoll dak privat. Sultana qal li permezz ta' din l-attività qed tingħata ħarsa lejn ix-xogħol li jsir b'intenzjoni l-pubbliku jara l-investiment qawwi li sar fit-teknoloġija u qal li f'dan is-settur se jkun hemm aktar investiment minkejja sfidi ġodda li se jħolqu affarijiet bħall-intelligenza artifiċjali. L-investiment irid jitkompla fuq affarijiet illi issemmaw ħafna minnhom li mhix bil-fors ikunu daqshekk tradizzjonali imma jkunu innovattivi, għodot, ġodda u m'għandniex niddejqu u m'għandniex nibżgħu nużaw għodot ġodda. Tony Sultana qal l-viżjoni għandha tkun xprunata mill-bżonnijiet tan-nies biex is-servizzi taċ-ċivili l-pubbliku jibqgħu jiġu immodernizzati. Intant qabel din il-laqgħa tal-Kabinett, il-Prim Ministru Robert Abela żar din l-Expo fejn iltaqa' ma' bosta ħaddiema taċ-ċivil.